nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika li hija speċjali għalina llum l-istaff tal-Konservatorju tal-Isqof Skola Sekondarja tal-Bniet. Inkantaw flimkien numru 1, Spiritu Qaddis tal-Mulej. Spiritu Qaddis tal-Mulej, dawa lil-mona lil-qalbna bisbih, kun għalina xef miljata kull fem, qawwi lil-ruħna Spiritu ta' paċi tal-est, għallimna nħobbu u nafru bl-arbit, ċedet wiċċilat, fejja minna l-ħart, fejja ħina mulej. Spiritu ta' farad ta' dawn, il-għawġ tal-amla farrakna bisih, tina l-effettiġ, narfu nimxu triq, biex neħxu ħajja Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Illum qegħdin niċċelebraw il-festa tal-Arkanġli San Mikiel, San Gabriel u San Rafael. U forsi mhux kombinazzjoni li għażiltu li propju llum tagħmlu din l-Ewkaristija fil-bidu tas-sena skolastika l-ġdida. Il-kelma anġlu ġejja minn kelma Griega angelos li tfisser sempliċement xi ħadd li huwa mibgħut f'isem xi ħadd. U forsi kull wieħed u kull waħda minna li qegħdin hawn għax aħna mibgħutin. Forsi aħna qegħdin hawn għax mibgħutin f'isem xi ħadd. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija, biex nitolbu l-għajnuna talla tal-Ispiritu Qaddis fil-bidu ta' din is-sena, ejjew narfu ħtijietna u nitolbu lil Mulej ikollu ħnina minna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emin. U billi ħallejt mirjieti, ħtijat tiegħi bl-ikbar ħtijat tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija Dejjem Verġni, lill-anġli l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, intqassam bordni tal-għaġeb il-ħidmiet tal-anġli u tal-bnedmin. Fil-ħnina tiegħek għatina li ħajjitna f'din l-art tkun imħarsa mill-anġli li fis-sema dejjem quddiemek jaqduk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. Imbagħad qamet gwerra fis-sema. Mikiel u l-anġli tiegħu jitqabdu mad-dragun. U d-dragun u l-anġli tiegħu tqabdu. Iżda ma kellhomx ħila jelbu. U ma kienx hemm iżjed post għalihom fis-sema.
u kien imwadda bid-dragun il-kbir, is-serb tal-qedem li jum sejjaħ id-demonju u x-xitan, il-qarrieq tad-dinja kollha. Kien imwadda pal fuq l-art u miegħu kienu mwadba l-anġli tiegħu. U smajt leħen qawwi fis-sema jgħid: issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa, u s-saltna ta' Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu, għax twaddab il-barra dak li jixli l-ħutna, li lejl u nar jixlihom quddiem Alla tagħna. U huma ħarġu rebbieħa fuqu permezz tad-demm tal-ħaruf u bis-saħħa tal-kelma li xedu u ma għożżewx ħajjithom minkejja saħansitra l-mewt. Għalhekk kif irħu smewwiet u intom li tagħmru fihom il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien quddiem l-anġli niżikħajr mulej. Inrodlok ħajr mulej qalbi kollha għaliex int smajt kliem fommi. Quddiem l-Allat irrid nannilek, b'wiċċi fl-art ninxteħed quddiem is-santwarju tiegħek. Ngħidu flimkien quddiem l-anġli niżikħajr mulej. Inrodlok ħajr għat-tieba u l-fedeltà tiegħek għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni, kattarli l-qawwa f'ruħi. Ngħidu flimkien quddiem l-anġli niżikħajr mulej. Irrodlok ħaj mulej islaten kollha tal-art għaliex semgħu il-kliem ta' fommok u jannu l-imġiba tal-mulej għax kbiru seb il-mulej. Ngħidu flimkien. Alleluja. Birku il-mulej eżerċti tiegħu kollha, għaddejja tiegħu li tagħmlu r-rida tiegħu. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien meta Ġesu ra lil Natanjel riesaq lejh, qal għalih: ara, dan tassew wieħed minn Iżrael li jixraqlu dan l-isem, ma hemm ebda għerq fih. Natanjel staqsih: kif sirt tafni? U Ġesu jieġbu: rajtek taħt is-siġra tat-tin qabel ma sejjaħlek Filippu. Rabbi, għallu Natanjel, int liben ta' Alla, inti s-Sultan ta' Iżrael. Ġesu jieġbu: qiegħed temmen għaxetlek li rajtek taħt is-siġra tat-tin? Għad tara ħwejjeġ akbar minn dawn. U żied jgħidlu: tassew ngħidilkom, għad taraw is-sema miftuħ u l-anġli ta' Alla tilejn u niżlin fuq bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej.
Meta kont żgħir u kont nisma' dal-Vanġelu kont nimmaġina kollox x'seta' jagħmel taħt is-siġra tat-tejn dan Natanjel. Imma mbagħad meta fittixt fimt għalfejn kien qiegħed taħt din is-siġra u għalfejn din is-siġra kienet tant importanti. Jien ma nafx għandkom xi idea. Il-Lowt kellhom id-drawwa li jitolbu bl-iskrittura li jaqraw l-iskrittura, jaqraw il-kelma tal-Alla taħt is-siġra tat-tejn. Jew inkella taħt id-dilja. Għalli ma raġuni. Għax kienu jqablu l-ħlewwa tal-kelma ta' Alla mat-tjubija ta' dawn iż-żewġ frottiet hekk bnini u hekk importanti fl-art ta' Iżrael. It-tejn u l-għeneb. X'għandu x'jaqsam dan kollu mal-okkażjoni tal-lejla? Għandu x'jaqsam ħafna. Forsi l-lejla qegħdin hawn biex flimkien nirriflettu ftit u nirkupraw dimensjoni tal-professjoni tagħkom, tal-professjoni tagħkom tal-liema illi ninsew. Li min din id-dimensjoni? Il-fatt illi mhix sempliċement professjoni u mhix sempliċement għażla personali tagħkom u mhix xi ħaġa li għamiltu u għażiltu intom sempliċement biex ikolkom il-paga jew biex issibu xogħol jew għax kien joġobkom is-suġġett li studjajtu jew is-suġġett li talmu jew għax attirawkom il-xhur tal-vaganzi tas-sajf u tgħidu lura jaqbilli għax inkun nista' nagħmel ħafna affarijiet oħra matul dak iż-żmien. Jew min jaf għalfejn. Imma intom għalliema għax intom imsejħejn biex tkunu għalliema, intom mibgħutejn biex tkunu għalliema. Mibgħutejn. Il-professjoni tagħkom hija fuq kollox vokazzjoni sejħa. Tgħidu lej xi ġifieri sejħa, ħanidilkom xi ġifieri sejħa. U ħanidilkom kif għandi raġun. Aħna kultant moħħna qasir u qasir ħafna. U nimmaġinaw li dak li naħsbu għall-verità. U allura jekk jien għażilt li nkun teacher tal-English jew tal-Maths jew tas-Science, jekk jien għażilt, naħseb illi fuq kollox l-ewwel qabel kollox dik kienet għażla personali tiegħi, mhu veru xejn. Mhu veru xejn. Kieku jkollok tieqaf u tirrifletti ftit u tgħid imma jien għalfejn għażilt is-suġġett tal-English. Imma jien għalfejn għażilt li nagħllem, li nkun teacher u ma nkunx traduttriċi jew traduttur. Għalfejn? Ara timmaġina jew taħseb li ġej kollu minnek le. Jista' jkun kien hemm persuna jew persuna qablek illi bl-eżempju tagħhom jew forsi bil-kliem tagħhom ħajruk. Forsi mingħajr ma kienu jafu dawn in-nies int ammirajthom u ddeċidejt minn għalik iddeċidejt għax rittent imma fil-fatt imsejjaħ jew imsejħa minn dawn il-persuni biex tagħmel dak li qed tagħmel. U min iddeċieda li propju ikun dan iż-żmien li propju int iltaqa' ma' dawn il-persuni? Min iddeċieda li propju int jogħġbok dan is-suġġett? Min iddeċieda li propju min jaf kemm minnkom kellkom tawwejġ u tidwejr fejn tidħol il-mixja tal-università. Jien nimmaġina li mhux ta' kulħadd kienet lineari baqa' dej bidritt. Forsi xi ħadd minnkom beda kors, imbagħad mar ieħor, imbagħad għasel xi ħaġa oħra, imbagħad weħel minn xi suġġett, imbagħad. U aħna nimmaġinaw li dan kollu qegħdin nagħmlu aħna, mhu veru xejn. Imma aħna qegħdin parti minn pjan, aħna mibgħutejn, intom mibgħutejn. U nixtieq verament li llejla niskopru din id-dimensjoni tal-vokazzjoni. Aħna mibgħutejn minn Alla, l-edukatur il-kbir. Hemm x'edukatur ikbar minn dak li kapaċi joħloq mix-xejn. Il-problema tagħkom mhux hekk, il-problema tagħna edukaturi x'inhi? Illi nippruvaw nagħtu forma lil dak li diġà hemm.
jew noħorġu dak li diġà hemm il-persuni li forsi ma jafux bih u li forsi huma stess lanqas biss jikkonsidraw jew jagħtuh importanza, imma diġà qiegħed hemm. Issa dan l-edukatur il-kbir il-ħallieq Alla tagħna eduka ħareġ mix-xejn. Ħoloq mix-xejn. Għalfejn qiegħed ngħidu dan kollu, x'se jbiddel dan fix-xogħol? Ibiddel ħafna. Jiġu momenti ta' teħta qalb fix-xogħol tagħkom, jiġu momenti ta' ejja fix-xogħol tagħkom. Kien hemm xi ħadd dalgħodu qal li kien għadu ġej minn holiday, qal jien wasalt tal-oħra. Għax diġà ejja bit-taħbejt biex jibda x-xogħol, jibda jiltaqa' mad-diffikultajiet u l-problemi, diġà ejja. X'differenza tagħmel meta il-professjoni tiegħi ma tibqax sempliċement proġett personali għażla li għamilt jien. Din l-istess ħassejħa tal-familja. Aw ħafna minnkom għandkom il-familji. Anki hawn. Ħafna drabi aħna b'mod illużorju, b'mod żbaljat nimmaġinaw illi aħna l-protagonisti, illi aħna qegħdin immexxu kollox, li le għandna bżonn niskopru, nirkupraw din id-dimensjoni tas-sejħa. Kemm tagħmel differenza meta nħossli jien u mmur fejn Alla u ngħidlu isma' ara kif se tagħmel ta' int sejjaħt li għal din il-biċċa tax-xogħol, int poġġejtni f'din il-professjoni. Ara kif se tagħmel tieni daqqatejt fejn inti qiegħed, kemm tagħmel differenza milli tħossok int b'mod illużorju, b'mod żbaljat l-aħħar responsabbli. Kif sfortunatament ħafna drabi jiġrilna mbagħad x'nagħmlu? Inċedu kollox, nerħu l-ankri. Nixtieq minn din id-dimensjoni nagħtikom 3 suġġerimenti u nieqaf bihom. U nixtieqkom teħduhom bis-serjetà jekk jogħġobkom. Jiena nħoss li ir-riflessjonijiet li nagħmlu mhux sempliċement biex inkunu nagħmluhom. Jiġifieri mhux biex ngħaddu l-ħin jew biex nagħmlu l-omerja tal-quddiesa, mhux għalhekk. Minn l-ewwel qabel kollox, intom teachers li tgħallmu il-ħajja mhux is-suġġetti. Intom teachers jew staff li ħsiebkom biex tgħinu lill-istudenti jitgħallmu il-ħajja mhux is-suġġetti. Jien nixtieq nara skejjel li jgħallmu lit-tfal tagħna kif jgħixu bejn żewġ persuni separati. Skejjel, mhux psychologist, skejjel. Jien nixtieq nara skejjel li jgħallmu lit-tfal tagħna kif jirraġunaw b'moħħhom. Jien nixtieq nara skejjel, mhux persuni, skejjel, sistemi edukattivi li jgħinu liż-żgħażagħ tagħna jgħaddu mill-labirint ta' challenges u diffikultajiet li qed nippreżentawlhom aħna l-adulti bl-iskop li jriduhom huma. Eżempju tipiku xorb u droga. Nixtieq nara skejjel li jgħallmu, jipprevjenu minn qabel. L-ewwel qabel kollox. Mela teachers li jgħallmu l-ħajja mhux is-suġġetti. Tieni suġġeriment. Skejjel li joħolqu tensjoni salutari u mhux ansjetà. Tifhmu d-differenza bejn tensjoni salutari u ansjetà. Tensjoni salutari importanti, ma tistax tħarrih rieqed tifel, ma tistax ma tistimolax għax jibqa' rieqed il-ġurnata kollha tifel jew tifl intom mal-bniet qegħdin. Trid tistimulah. Imma tistimulah b'mod moderat, skont dak li jiflaħ. Għax l-istimolu jista' joħloq ansjetà. Jekk teacher, jekk skola, il-fokus tagħha hija l-ħajja tat-tifel jew tat-tifla u mhux is-suġġetti toqgħod attenta biex ma toħloqx ansjetà.
imma toħloq tensjoni salutari. Huma suġġerimenti diffiċli, huma challenges, però rridu nidħlu għalihom. Kiena nitlob lill-Alla jgħinkom biex matul din is-sena akademika li ser tibdew li qed tibdew ikolkom il-kapaċità ta' Natanjel li kultant tmorru x'imkien għall-kwiet u tkomplu tiffurmaw ruħkom, tkomplu titgħallmu. Dan li kien qiegħed jagħmel Natanjel. Jew flimkien, jew inkella anki individwalment. Tgħidu li għandna daqshekk x'nagħmlu għandna l-familji iwa, għandkom raġun. Il-formazzjoni tgħin l-ewwel qabel kollox lilek, tgħin l-ewwel qabel kollox il-persuna tiegħek, il-familja tiegħek, il-membri tiegħek, dawk li jgħixu miegħek, dawk li tgħix magħhom. Meta nieqfu niffurmaw ruħna, nispiċċaw biex bil-mod il-mod nibdew immutu u noqtlu lil ta' madwarna. Immutu aħna u noqtlu lil ta' madwarna. Ikkalek fil-waqt li nirringrazzjakom mill-qalb tal-ħidma tagħkom, nawguralkom verament illi tippruvaw tagħmlu mill-iskola tagħkom kif diġà hi, ma tkomplu taħdmu biex tagħmlu mill-iskola tagħkom skola ta' ħajja mhux ta' suġġetti, skola illi toħloq tensjoni salutari imma mhux ansjetà, u skola li tistimola lil kull min hemm fiha mhux lit-tfal biss biex inkomplu nitgħallmu. Il-Mulej jkun magħkom. Fiduċja sħiħa fil-missier tagħna tas-sema ejja nresqu t-talbiet u x-xewqat tagħna. Għall-Knisja kollha f'dawn il-jiem ta' qabel il-ftuħ tal-ewwel sezzjoni tal-Assembleja tas-Sinodu biex tkun bħal dilja tal-parabola, realtà li fiha l-bnedmin kollha jsibu s-sens għall-ħajja, kelma li totta lihom u nifs ta' tama. Nitolbu. Ismana li tolbuk Mulej. Għall-insara kollha li jaħdmu fil-qasam tal-edukazzjoni biex iżommu lil Ġesu fil-qalba ta' ħajjithom ħalli jagħmlu differenza għat-tajjeb fil-ħajja tal-istudenti. Nitolbu. Ismana li tolbuk Mulej. Għal dawk kollha maħkuma minn diżastri naturali bħal fil-każijiet tal-Libja u tal-Marokk biex isibu l-faraġ tagħhom fil-għajnuna u s-solidarjetà tal-bqija tal-komunità tal-bnedmin. Nitolbu. Ismana li tolbuk Mulej. Għal ġenituri u dawk kollha li qegħdin irabbu t-tfal biex jarfu jaħdmu flimkien magħna għal ġid ta' wliedhom. Nitolbu. Ismana li tolbuk Mulej. Għall-istudenti kollha tagħna biex il-Mulej jiberikhom u l-anġli tagħhom iħarsuhom minn kull periklu tar-ruħ u tal-ġisem. Nitolbu. Ismana li tolbuk Mulej. Għall-iskola tagħna biex fisem l-imħabba ta' Ġesu li qiegħed magħna tkompli tkun ambjent fejn kulħadd iħossu milquh u rispettat. Nitolbu. Ismana li tolbuk Mulej. Nixtieq nitlob għal kull wieħed u kull waħda minnkom żgur li deħlejn l-iskola
din is-sena akademika kulħadd bl-istorja tiegħu, bil-problemi tiegħu, bil-ferħ tiegħu, bid-diffikultajiet tiegħu. Nitlob lil Mulej ikun preżenti fil-familja tagħkom, fid-diffikultà tagħkom u jagħtikom il-qawwa u l-għajnuna li għandkom bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej nitolbuk tbierek lilna b'mod speċjali lil dawn l-allima, għatihom li fuq l-eżempju tiegħek jagħtu ħajjithom, ħinhom, l-intelligenza tagħhom, il-qalb tagħhom għal ġid tal-oħrajn. Inti li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Dal momento frutalina l-kol biex fuqek tieħu toqol ta' jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fiċ-ċokontana nitolbuk Mulej biex l-anġli jwasslu quddiem il-kobor tiegħek is-sagrifiċċju ta' tifħir li sejrin nofrulek. Intilqgħu bisliem u għamel li jkun ta' fejda s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nissuħar lil Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Qatt ma nieqfu nxandru t-tifħir tiegħek, għax il-ġieħ li jintratt lil dawn il-ħlejja li bihom inti taxxaq u ġieħ mod lilek għall-kobor u s-sebħ tiegħek. U jekk huma jixirqilhom daqshekk ġieħ, bekk naraw kemm tassew inti kbir u kemm għandna nażlu lilek fuq kollox bi Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet waqt li aħna buċna fl-art nissieħbu magħhom u bleħen wieħed intennu t-tifħir tiegħek. Hosanna,
في سمي Għaddejs tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjinata biex minn rajħi bati, ħaj l-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton li qiegħed imexxi din il-quddisa mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. It-talba tal-Missierna tfakkarna li aħna l-koll kollha kemm aħna l-istess quddiem Alla. Aħna edna fil-ħsib li għamilna edna kemm importanti illi fl-iskejjel tagħna jkun hemm tensjoni salutari u mhux ansjetà. Kemm importanti li l-istudenti kollha jħossuhom parti mill-iskola, parti mis-soċjetà, parti minn familja, l-istudenti kollha kemm huma. Jew nitolbu lil mulej biex jagħtina din l-attitudni tiegħu, attitudni iktar ta' promozzjoni, milli ta' selezzjoni, attitudni li terfa' l-bniedem u mhux tagħżel bejn minu tajjeb u bejn mhux u min mhux. Jew nitolbuh lil mulej biex jagħtina din l-attitudni paterna, dan l-ispirtu veru ta' missier ma' l-istudenti tagħna nitolbu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq il-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi, istejt kelma waħda u ruħi tkun infejn. Għal-waqt tqarbin ninkantaw fl-imkien numru 3 bil-qawwa ta' mħabtek. Kristo, aħna
nitolbu. Bl-umiltà kollha nitolbuk mulej biex dejjem tqawwina u ssaħħaħna b'dan il-ħobs tas-sema li tmajtna. Ħalli bih nimtlew bil-ħila u nimxu l-qudiem fit-triq tas-salvazzjoni taħt il-ħarsien bla eda tal-anġli mqazza tiegħek bi Kristu Sidna. Fil-parroċċi fil-biru tal-iskola ħafna kappillani jbierku s-seċers tat-tfal. Kiena nħoss li minn hawn irrid imbierek, nixtieq imbierek l-imwejjed jew id-desks tal-offices tagħkom li ħafna drabi jkunu l-mejda tal-kċina, mod speċjali dawk li huma miż-żewġejn. Verament nixtieq imbierek dan iċ-ċentru tal-familja tagħkom. U din il-barka tixtieq tkun awgurju għalikom ilkoll biex matul din is-sena qalb il-ħafna ġen ta' ħaġa waħda wara l-oħra biex tlaħqu ikun hemm il-paċi u s-slim tal-mulej fl-awareness li dak li qegħdin tagħmlu qed tagħmluh għax mibgħutin minnu, imqabdin minnu. Il-mulej magħkom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Awguri mill-qalb għas-sena skolastika li qed intibdew. Grazzi. Kantaw flimkien innu lil Madonna ġejt qudiemek nitlob numru 5.